In-numru rekord ta' każi pożittivi ta' COVID-19 f'24 siegħa wassal għal rabja kbira minn nies lejn id-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Prim Ministru. Dan wara diversi dikjarazzjonijiet ta' Roberta Bela fl-aħħar ġimgħat sal-aħħar waħda ftit jimilu meta qal li ninsabu f'ġenna. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Fil-fatt il-post dwar ir-rekord ta' każi ppubblikat fuq il-paġna tal-Facebook tax-Xandir tal-Istat kellu diversi kummenti li jindikaw id-diżappunt kbir tan-nies. Fosthom kien hemm instaqsa lill-Prim Ministru dwar il-fatt li f'Marzu kellna nitilqu niġru, kif ukoll li mhux talli l-mewġ mhux fil-baħar talli pajjiżna nħakem minn tsunami jew imbela minn mewġa kbira. Oħrajn staqsew jekk ir-restrizzjonijiet li ttieħdu s'issa kienux biżżejjed fil-waqt li kien hemm min appella għal aktar multi ħorox. Min-naħa l-oħra kien hemm min ikkritika waħda mill-aħħar deċiżjonijiet li ttieħdu mill-awtoritajiet fejn wara 15-il ġurnata maċċemm il-ħtieġa li wieħed jagħmel swab test biex jikkonferma li l-virus ikun għaddielu. F'kummenti oħrajn issemma wkoll il-fatt li l-proċess ta' tilqim qed jieħu wisq fit-tul u għalhekk dan l-immaniġġar ħażin qed jagħti ċans li l-virus ikompli jinxteret aktar malajr. Kien hemm anke min appella lil min imexxi d-dipartimenti tal-Gvern biex jippromovi aktar il-kunċett ta' teleworking, kif ukoll li l-Gvern raqad fit-teħid ta' ċerti deċiżjonijiet. Fost diversi appelli oħrajn lejn Roberta Bela u l-Gvern tiegħu hemm min fakkar kif fil-bidu tal-pandemija konna nistaġbu meta kienu jirriżultaw 10 każi ġodda, fil-waqt li issa li ta' kuljum qed ikun hemm il-mijiet qisu xejn mhu xejn. Sa dan it-tant ikomplu joħorġu aktar reazzjonijiet ukoll minn organizzazzjonijiet differenti, fosthom l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil professjonisti li jaħdmu fil-Public Health Medicine, l-MAPHM, li qed tappella lil gvern daħħal malajr aktar miżuri restrittivi fil-pajjiż għax jekk ma nagħmlu sagrifiċċji issa se ndumu mbagħtu ħafna aktar. Dawn it-tobba u esperti tas-saħħa pubblika qed jinnotaw ċerta eżitazzjoni mill-awtoritajiet meta issa hemm bżonn aktar ta' restrizzjonijiet minħabba l-varjanti l-ġodda tal-COVID. Fost l-oħrajn, it-tobba tas-saħħa pubblika qed jipproponu li l-Gvern jaqleb kemm jista' jkun għal teleworking li jieqfu l-attivitajiet kollha mhux essenzjali li jiżdied l-infurzar u jiżdiedu l-multi għal min jabbuża. Jekk ma nieħdux dawn il-miżuri issa qed nirriskjaw li jkollna ħafna aktar imwiet tajt l-MAPHM fl-isqarrija tagħha.